ħafna ħbieb Bertu tal-Qubbajt isibuni. Ħadd ix-xogħol fidi fin-1990. Ġifieri su ilu bej 32-33 sena. Imma qabel xorta kont involut f'da xogħol. Bdejt bil-Qubbajt mhux għax missieri kien bil-Qubbajt, missieri kien ibih, imma kien lavrant. Kien hemm ir-raġel tal-koġina tal-mami, jiġifieri familja kollha ta' aħna kienu jsibuna ta' Kampana. U kon missieri kien imur jarma fil-festi, kont immur ma' missieri l-ewwel jien fil-festi mal-mejda tal-Qubbajt narmaw ġal irħula. Mbagħad bdejt nidħol ġal confectionery ġewwa ngħinhom ukoll dak iż-żmien konna nqarstu nippakkjaw bidejna mhux bil-magna, ġifieri. U kont nagħti semi hemmhekk ifhimni. Meta kont ma' missieri ġieli in-naħat ta' taslimijat fejn kien hemm ħafna turisti u ma narmawx is-sibtu laħat bħal ma narmaw forsi ġal irħula. Tifhemha kienna narmaw pereżempju mill-erba', narmaw l-erba' ħamis ġimgħa sibtu ħadd. U missieri peress li kien il-part-time job tiegħu. Ġieli kien jiġi Armani, ġa taslima, ix-xatt hemm l-istrend, jitlaqa' x-xogħol iħallini hemmhekk, flaxija jiġi u ġieli ngħidlu pa mur imla l-kaxxi bil-Qubbajt, kien kellna kaxxi kbar hekk tal-inja. U ngħidlu għax betu kollu, kien hawn ħafna turisti. Dak iż-żmien kien hawn ħafna turisti u kienu turisti tajbin. U ġieli laħaq ma kenniex xogħol biżżejjed. Dak iż-żmien kien itina l-Qubbajt liebes ikunu għadu qed jagħmlu jkunu għadu fuq l-irħam qed jiksaħ, itijunna ġattilari u noqogħdu nqarstuh fuq il-mejda tal-Qubbajt bit-tejp hemm u nbigħu. Ikun għadu jaħraq ikun ifuq dak li jkun aktar titħajjar. Nirġaw nispiċċaw nkunu beneħ kollu. Konna nbigħuh blużin. Infatti qas kienna nagħmluh ġal-plastik trasparenti biex jidher mqatta bħal miedin nagħmluh illum. Kienna ngerbuh, nagħmluhom blokkina akbar. Ngerbuhom ġal-osti, mbagħad ġal-kartistrazzi u min jiġi dak iż-żmien kien jgħidlek ratal imħallat. Mista tgħid ratal imħallat aħna kienna nifhmuh mill-ewwel taqtalu biċċa radba. Biċċi jibsa tal-lews u biċċi jibsa tal-ġunġlin u tħallat l ratal. U mbagħad ma' żmien bdejna anke ħabba ġeni u hekk nagħmluh bdilna l-forom konna fejn meta nsajru nitfgħuh ġa forom apposta u nqattawh bil-lupa u joħroġ il-wiċċ maqtuħ sabiħ bil-lews u nippakkjawh bil-plastik trasparenti. Dak iż-żmien blidejn bħal metlek, illum bil-magna, titfala l-magna biex jittalla aktar fix-xogħol. Fil-festi tagħna l-Maltin insibu ħafna affarijiet li huma tradizzjonali u prattikament endemiċi għall-gżejjer tagħna. Fost dawn l-elementi li naraw fil-festi insibu l-mejda tal-Qubbajt. Din il-mejda daħlet fit-tradizzjoni tagħna l-Maltin li fil-konverzazzjonijiet tagħna meta wieħed ikun iħobb imur ħafna postijiet differenti, dan jiġi mqabbel mal-mejda tal-Qubbajt. U ngħidulu qisek mejda tal-Qubbajt għax din ovvjament dejjem tilmaħa f'kull festa. Il-mejda tal-Qubbajt qabel ma kienx daqshekk fimni irfinuta qed tifhem l-antiki. Kien ikellem xorta l-pwieżen. Il-pwieżen huwa dik il-biċċa bħala amara ngħidula kien akkun tal-kewba fejn iddendel il-miżien, iżomm il-miżien imdendel bil-katina biex tiżen il-Qubbajt. Imma vetrini ma kienux bħalma jissu bdejna minn 20 sena law, kien għattont biex iżżejjen għal-mejda sabiħa tifhem biex tiġbed lajn. Qabel il-vitrini kaxxi kwadri kienu jkunu u xejta barra minn hawn ta' jiġifieri ta'. U dejjem tipprova jsek biex issabbaħ naqra l-istoll il-mejda tal-Qubbajt aktar u pereżempju jiġu turisti u hekk minn barra bqajna narmaw bil-miżien, avolja l-miżien m'għadux jintuża llum kollox packed ippakjat. Imma still għadna nagħmluh bħala tradizzjoni l-miżien huwa parti
mill-istem tagħna hu. Tittarma qisu l-ħanut tiegħek dak hu. Ta' 14-il sena armajt l-ewwel mejda tal-qubbaj tar-rasi fil-festa tal-Karmnu il-Balluta. Hemm l-ewwel festa li armajt ma ninsiha qatt. U bqajt għaddej imbagħad hu. Dak iż-żmien ma kienniex bħal miedin nagħmlu illum inżarmaw mis-sib tal-ħadd jew nattuha u nerġgħu mmorru l-ħadd fl-għaxija. Dak iż-żmien konna norqdu hemm. Kunna nieħdu s-saqqijiet magħna l-lożor li mħadet, niklu hemm fl-għaxija kulħadd jirrakkonta xi storja, immorru norqdu. Insomma, biex filgħodu nisbħu għall-ewwel quddiesa tas-sitta. Għax kif joħorġu n-nies mill-quddiesa, dak iż-żmien kien hawn ħafna parruċċani li jixtru kull sena minn għandek, kien hemm ħafna parruċċani li jixtru mal-quddiesa flok il-ħin tal-festa fl-għaxija. Dak fl-għaxija kien ikenna inċirata apposta biex nagħtu l-mejda tikkaverja l-mejda kollha. U taħt il-mejda kien ikenna fallakka fejn jinżlu l-pajpijiet tat-tabella ġat toqob. Kien jorqod wieħed hemm fuq il-fallakka. U ieħor kien joqgħod il fuq aktar fejn nagħmlu l-kaxxi tal-qubbajt. Kien ikenna tliet kaxxi nitilgħu bil-wifqa fuqhom biex tidermi wara l-vitrini. U kan wieħed fuq il-kaxxi u l-ieħor fuq il-fallakka. Fim, aktar ma konniex norqdu ta' jiġifieri billej milli konna norqdu, mbagħad filgħodu kulħadd jonos fuq il-mejda. Kien hemm ġi xaħwa, kien ikunu ma' missierhom, mbagħad kien miet missierhom baqgħu jaħdmu huma mill-birgu, kienu jarmaw bil-qubbajt hemm kien jiġi wieħed magħhom lavrant, kien jkun miskin kulħadd jaqbad miegħu biex jgħaddi l-lejl. Jew ġieli kienna nkunu l-imsida noqogħdu nispiċċaw nagħmlu lejl fuq il-bandli nibbandlu meta kienu hemm ir-roundabout l-antika quddiem il-Knisja. Jiġifieri dejjem xi pras parek billejl. Dik niftakar konna qegħdin ġo festa u ħarġu kienu xi seba' minn ġo xi gażin. Bil-gażin magħluq kienu qed jixorbu ġewwa, aħna konna dħalna diġà norqdu taħt il-mejda. U wieħed minnhom kien fis-sakra u għajjimni kiexa fil-mejda għalli hawnhekk irid norqod jiena u spiċċat kelli nqum raqgħet hemm fuq il-mejda u aħna bil-qiegħda faċċata fuq il-pjanċir bil-qiegħda nistennew jisbaħ. Aħna narmaw fil-weekend. Ġifieri meta kbirt ser ġuvni ma stajtx ingawdi l-weekends mal-ħbieb. Fis-sajf dawk sejrin joħorġu l-baħar u diskos u jiena ma nistax immur. Jiena meta batt mal-mara kont diġà biex xogħol għal rasi. Meta qbad magħha qed-isma' qedtela jiena nibbieħ il-qubbajt. Qedtela fil-festi, qedtela jiġifieri ssibtu l-ħadd jiena m'għandekx ċans qedtela li ħanoħroġ jew hekk. Tipprepara jiena dak ix-xogħol tiegħu. Ifhem għall-ewwel għatlu qubbajt jiena ġini f'moħħi għall-ewwel jisek twela hemm weekends mhux ġifieri kan konna ċans noħorġu hekk. Imma mbagħad għatlu x-xorta jiena għatlu xogħol sabiħu. Għatlu hekk għax ix-xogħol sabiħ tiegħu tal-qubbajt. U sabiħ ir-raġel tiegħi wkollux. U bdejt immur miegħu insomma fuq il-mejda fejn ikun armat l-ewwel imorru u mbagħad immur niltaqa' miegħu jiena fejn ikun armat. U spiċċajna żewġna u tarma l-mejda ġie għalija waħedha u jien arma fuq oħra meta jiġu ħafna festi u ma jkellix nies biżżejjed u tispiċċa tbieħ hija aktar minni kull fejn immorru. Ifhimni meta kont żgħar ma' missieri kont ngħidlu ngħidlu ħammur ħangawdina għall-festa u kien jgħidli għall-festa tagħna aktar tiġix inbijaw aktar bħal speċi. Allura minn dejjem isek għax lambat la kun drajt minn meta kont żgħir, ara jien għandi tfal. Tgħidilhom xarmaw il-mejda tal-qubbajt għall-festa għax iffissati fuq il-festa u ma ntihomx tortu, ifhimni dak għad-delizzju tagħhom bħal speċi. Imma jiena dejjem mal-mejda bħal speċi. Ingawdi aktar minn nies oħrajn ta' għax nagħmel il-ħinijiet twal aktar ġal-pjazza nkun naf x'inhu jiġri. Jiena l-festi dejjem kont inħobbhom ta' jiġifieri minn meta kont żgħir. Imma bħala festi kbar, fimni, ħażabbuċ. Fimni peress li aħna minn ħażabbuċ jisa dik li kbar festa tagħna bħala sejls, fimni, bħala beħ. Imma hemm ħafna festi oħra kbar bħal speċi għandek Santa Marija l-Mosta kbira bħal speċi tifhem.
Żurri it-tnejn li huma kbar. Għandek San Nikola, San George, kollha festi kbar dawk. Hemmhekk narmaw għandna l-mejda ngħidu l-kbir narmaw lila, ikkun mejda aktar kbar narmaw l-istatwa qudiem il-mejda. Fimni jiena il-festi kollha nipprova narma bħal speċi full ta' bħal speċi mhux għax San Filip ħanarma l-festa tiegħi hekk u hemmhekk ma narmax hekk ta'. Qed tifhimni imma dejjem nipprova nivvinta xi ħaġa bħal speċi biex aktar in-nies tilqothom. Jiena għandi l-garaxx minn l-istatwi. Per eżempju mmur iż-Żurri għandi tal-Karmnu għandi Santa Katarina. Qed tifhem mmur il-Ħamron għandi l-San Gejtanu, mmur għandi l-istatwi kollha. Imma San Filip naqri kbar. Fil-festa tagħna il-mod kif jinbih u tintrama l-mejda tal-Qubbajt huwa xi ħaġa li ħloqna aħna l-Maltin. U din saret prattikament parti mill-armar tal-festa. Il-mejda tintrama biħsieb, tkun fuq strippi għoljin biex ix-xelta tal-Qubbajt li tkun għal-wiri tkun fil-għoli biżżejjed u tiġbed l-għajn tal-bniedem. Din ikollha dawl qawwi fuqha u l-għajta tal-bejjieħ tħajjar lil dak li jkun biex jersaq u jixtri. Insibu idjom oħra marbuta mal-bejħ tal-Qubbajt din hija meta wieħed jgħid l-għajta nofs il-bejħ. Ix-xogħol tagħna tittirsisti biex tbieħ. Kif tmur u toqgħod bil-qiegħda fejn il-mejda ma tbieħx, jew nkella tbieħ il-ftit. Allura trid jien ngħid għalija jiena trawant ma' missieri dejjem ngħidu. Iż-żebbuġija u kollu billi u sutajja, qed tifhimni lit-turisti. Trid toħroġ bil-plattina quddiem il-mejda u ddawwaqhom. Ngħidilhom have this nougat, have many flavors, many qualities. It's our traditional Maltese nougat. U mbagħad issemmilhom il-prezz, jgħidulek I come back. U kollha jerġgħu jiġu lura. U mbagħad pereżempju mal-Maltin, xi biċċa tajba sinjura tal-Lews iwa sabiħa niġi, imma mhux issa, wara li tispiċċa il-festa niġi ta' u jiġu ta' veru, xejn tkun inti anke jekk bniedem ġi elleb il-mejda u ma ħax xejn, ma tix pereżempju toqgħod tissupervja. Okay, jgħidlek I'm not going to take anything. All right, don't worry, thank you sir. U anka, pereżempju, anka ma jixtrux, dik li tagħmel conversation magħhom, tfehmhom fuq il-festa, x'ħin il-fireworks, x'ħajkun hemm l-għada l-ħadd, huma dik japprezzaw ħafna li inti tgħidilhom, ġifieri. U mbagħad ġieli jgħiduli or give me one mela one white one, jispiċċaw jixtru. Xejn, ġifieri dik is-sistema tiegħi. Fuq il-Malta Records dak iż-żmien kienu qegħdin jagħmlu ħafna attivitajiet u dħalna għamilna darba bil-Qubbajt liebes. U mbagħad darba dħalna oħra bil-Qubbajt l-Artab, għamilna l-ikbar biċċa Qubbajt. Sajjarnija lesta, jiġifieri dik ma stajtx insajjar hemmhekk. Il-Qubbajt liebsa sajjarta kollha hemmhekk fuq il-post. Għamilna forma kbira tal-istejner sin twila u sajjarnija hemmhekk u mlejnija dak il-ħin hemmhekk u qattajnija hemmhekk. Imma l-Qubbajt ir-Radba ħatta biċċiet miegħi hemmhekk u mbagħad ikkowtjajnija biċ-ċikkulata u għamilnija l-ikbar torronċina. Meta tgħid torronċini jkun Qubbajt mill-abjad ikkowtjat biċ-ċikkulata. U għamilna l-ikbar biċċa torronċina bil-Qubbajt l-Artab ukoll konna. Jiena kelli sorpriża kbira. Kont ir-raġel qalli għandi l-Malta Records illum, qalli jridu jsiru l-Korintja, qalli tiġi miegħi, qedlu mela. U lbistu mal-pjaw kif tħall ġewwa qalt li sinjura qalt li Mari Karwana, tela yes, qalt li għandek nomination. Għattilhom nomination, għattilhom ma nafx, għattilhom ir-raġel kien innominat. Qalu li forsi it's a surprise. U jiena r-raġel għatlu min ħanitla fuq il-palk, bdejt nisti. U tlajt insomma, u għajtu li raġel tiegħi u kien ħadu l-ewwel premju. U mbagħad għajtu lili. Qalu li aħna ġejna fil-festa, kienet taħazzabbar qatt ma ninsa l-aħħar waħda. Għadna ħdejk laqas indunajt bina u għadna naraw inti kif taġixxi meta turisti jiġu fuq il-mejda tradizzjonali. Qalu li vera rajna kemm taf dbieħ u taf titkellem u kif tmur magħhom, qallu aħna tajnik il-nomination
għal-kindness tijak u kif tmur man-nies. U għattilom very thank you, għattilom għax ma konċ edha nistenni għadi. U veru ħad pjaċiru għalla għax ma konċ preparata, ma konċ naf. Kienet sorpriza u t-tu ħassajtni prawdu għax tamel iktar koraċ inti meta tmur biħ. Tibqa dejjem hekk il-mejda tiegħek. Il-qubbajt ġa Malta bida mill-kavallieri. Il-kavallieri meta ġew Malta, meta kienu l-birgu, kienu vintaw il-prinjulata, dik l-ewwel ħellu li kienu għamlu ġa Malta, għax kienu jiċċelebraw il-festa tal-karnival. Mbagħad wara snin, kif kienu marru l-belt, bdew isiru il-festi reliġjużi, bdew ġew l-belt għax il-belt bekk hemm ħafna knejjes, għax għall-ewwel bdew il-festi ġew l-belt, mbagħad bdew joħorġu ġol irħula u għamlu t-tieni ħelu tagħhom li huwa l-qubbajt. U baqgħet ġejja minn żmien il-kavallieri, ġifieri di xi ħaġa tradizzjoni ta' Malta li ġejja minn żmien il-kavallieri. Il-qubbajt huwa xi ħaġa tradizzjonali tagħna għax anke t-turisti jgħidulek when you say nougat, what do you mean? U tibda tgħidilhom l-istorja tal-kavallieri minn xi ġbdiet u minn xi ġbeda l-qubbajt tagħna. Ifhimni, it-turisti ħafna minnhom ma jafux x'inhu. Xi trid tagħmel biex tbielhom. Aħna nqattaw nagħmlu nieħdu samples magħna imqattajn ġa kaxxa magħluqa u ndewquhom. Kif idewquhom jgħġbuhom u jixtru. Min jgħidlek xtara biċċa neighbor għax forsi ħadlu ħsieb id-dar minn għatfall, anke bħala souveniri tal-law souvenir biċċa qubbajt ta' Malta. Qed tifhem u t-turisti l-aktar li tiddependi minnhom is-sibt lejlet il-festa xi jġibuhom għall-fireworks. Qed tifhem biex jaraw ikellem excursion. U mbagħad il-ħadd il-Maltin l-aħħar sija li jixtru l-qubbajt, qed tifhimni? Kif tidħol il-proċessjoni puppiet il-qu jiġru għax jitlaqilna tal-qubbajt. Jiġu jixtru. Il-qubbajt innifsu mhux xi ħaġa li nsibuha f'pajjiżna biss, għax fil-gżira ġara tagħna Sqallija l-qubbajt huwa popolari ħafna u hemm insibu xelta kbira ta' varjazzjonijiet li kollha huma imfittxija ħafna min-nies. Darba pereżempju kien ġie wieħed Franċiż kien jaħdem ma' kumpanija kbira qasmuġa supermarkets Franza u kellhem il-qubbajt ta' Franza. Hemmhekk Montedemar għandhom il-qubbajt ukoll, imma jagħmluh differenti l-abjad minn tagħna. Tagħna huwa morbidu li taqsmu. Tagħhom krokkante. Huma jgħidulu krokkante, patta Taljani. Ikun qiebes. Kellu t-tifel tiegħu Malta ġib holidays, xtara biċċa qubbajt u oġbitu niżel Malta u ridni u ma ftehemniex għax rid kwantità kbira, ridni nagħmel packing għalih u għetlu ma nistax il-laħaq mad-domanda pa' speċi. Għax ir-rufjutajt jien ta' jiġifieri għax li kieku ngħid tkabbart u ħan involvi aktar nies miegħi u dan stajt jiġifieri kien ikelli imma tajt qalbi. Għandi tnejn wieħed l-Ingilterra, Malti, italla xogħol Malti għal Maltin li jgħixu ġal-Ingilterra xi jagħmlu bħal festi wkoll. Jagħmlu l-imnarja, jiġifieri jagħmlu ħafna festi. Talla l-qubbajt ukoll. U nibatulhom. U għandi l-Awstralja wkoll, jiġifieri l-Awstralja l-affarijiet ta' Malta jiġġennu għalihom, Jiġifieri kif isemmilhom il-qubbajt li huwa ta' Malta, għandi l-packing bis-salib tal-kavallier ta' Malta u kif jaraw xi ħaġa li tolqot il-Maltin tagħhom ara salib ta' Malta dak x'inhu qubbajt. Tifhimni meta bdejt għar-rasi jiena qabel ma ħadd ix-xogħol jiena kont immur bħal mettilkom ninvolvi ruħi fimni meta kont tifel kont immur nippakkja mbagħad bdejt nikber u qbad insajjarlu l-qubbajt ukoll mat-tifel ta' oħt li mgħallem kellu t-tifel toħtu kien isajjarlu l-qubbajtu mbagħad bdejna nsajru jiena hu biex aktar intallu fix-xogħol u spiċċajt li bdejt insajjarlu l-qubbajt waħdi jiena. Mbagħad bida bħal speċi jaqta' lura bħal speċi bikiber fi żmien u darba qalli isma' qalli naħseb ħanirtira jiena qalli
Għatlu jina interessat, għatlu kitrit twelli li uniħu kollox jiena. Insomma, bdejtek minn fin-1990 ħattu armajna l-ewwel sajf għal-rasi. Missieri minn dejjem kien bniedem jaqta naqra qalbu għan-negozju, kien jaħdem teħi x-xogħol u jaħdem imma tgħidlu xi jaħu x-xogħol għal-rasu. Ikattimu najna minn għatta naħlut liħor. Bajna natallum. Allura bħal speċi issa tagħmel bidek, ħatum fuq ħafna flus, ħad tidħol f'ħafna responsabilta bħal speċi u dak iż-żmien kien hawn ħafna aktar milli hawn illum jagħmlu l-qubbajt, ġifieri biss taż-żabbuġi konna tnejn. Konna aħna tal-Beehive u l-kuġin Tommi li ieħor il-Petrel. Dak imbagħad żarma l-istess spiċċa biż-żmien u xtrajt l-odda tiegħu wkoll ħadd over il-dik tiegħu wkoll. Għalli isma' qalli ħanżarma qalli kien trid tiġi xi ħaġa tara xi ħaġa mill-odda. Qalli ejja qalli wara xi jogħġbok qalli nirranġaw insomma. Qedlu fimni qedlu jien kien trid nirranġaw qedlu bil-garaġġ kollox. Qalli le qalli l-garaġġ bieħtu. Qalli ma nistax insomma nbeħħulek. Insomma minn hawn xtrajt l-odda tiegħu il-moturi u l-forom u t-tilari li kellu pa' speċi l-lup u l-inqatta u l-qubba. Xaj kollox, bil-vam kollox. U darba minnhom il-mara kienet għaddejja timxi minn fejn il-garaġġ ġarrajna kollox, jiġifieri battalnieh il-garaġġ. Kienet għaddejja timxi minn hemm qalt li isma' qalt li il-garaġġ raġajja tal-beħ minn fejn xtrajt tal-kuġin insomma. Qedtala mhix forsi għadha bit-tabella. Qelt li l-sticker għadha ġdida, insomma ċempiltlu ġiblit li namlu il-numru u kellimni sansar. Għalli juwa taqli għal-beħi, għatetlox dak milux. Għalli juwa, għalli ħaniġi niftaħlek ħatarax il-garax. Għatlu dik għadni kif ġarrajt li għatlu dik tal-kuġin Tommi, fa' speċi. Għatlu jina l-siter, għatlu ħaniftijem fuq il-prezzi, insomma, id-diljaw, insomma l-tajna. U għarġa spiċċat kelli nixtriħ jiena, kien ħajamel xi ħaġa ġafih u ma nafx ġara ta' qalbu u pa' speċi u raġari tibijaw. Ġib li l-kuntratt, elli ħanurik il-kuntratt kelli kemm xrajtu ħanbeħħulek. U hekk kien veru. Ġifieri meta jkellu jkun oġġett għalik. Sewa kellu jkun mimnalla pa' speċi.